Nar il-ħamis li ġej huwa l-aħħar sabiex wieħed jiġbor id-dokument tal-vot għall-elezzjoni ta' nhar is-Sibt li ġej. Dan ħareġ f'kumment li dan l-istazzjon ħam mal-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt, fejn elenka kif l-aħħar u t-tielet fażi tal-proċess tal-ġbir tal-voti se titmexxa, partikolarment il-ħinijiet ta' x'ħin wieħed jista' jmur jiġbor id-dokument tal-vot tiegħu. Għaldaqstant, issa din l-aħħar ġimgħa, l-opportunità li persuna tiġbor dokument tal-vot tagħha huwa l-aħħar sa nhar il-ħamis. Għaldaqstant millum it-tnejn, il-Kummissjoni Elettorali qed tilqa' fl-uffiċini tagħha ġewwa n-Naxxar Extrade Fairgrounds u dawk reġistrati Għawdex ġewwa l-uffiċċju tal-Kummissjoni it-triq ta' wara sur ir-Raba Għawdex sabiex persuni li għadhom ma ġabrux id-dokument tal-vot ikunu jistgħu jiġbru d-dokument personalment permezz tal-karta tal-identità. Irrid ngħid li l-ħinijiet huma bejn 8 ta' filgħodu s-sija u bejn 3 u 9 ta' billejl. Il-ħamis flok sa 9 ta' billejl jibqa' sejjer sa nofs il-lejl. Hawn fakkar kif dawk il-persuni li b'xi mod tilfu l-karta tal-identità wieħed jista' jirrikorri fl-Extrade Fairgrounds fin-Naxxar u toħroġ karta tal-identità temporanja u bekk wieħed ikun jista' jiġbor id-dokument tal-vot minnu fih. Gatt appella biex kull persuna li għadha ma ġabritx il-vot tmur tiġbru ħalli tkun tista' teżerċita id-dritt tal-vot tagħha. L-appell tiegħi hu sabiex il-votanti jeżerċitaw id-dritt tagħhom tal-vot u sabiex jagħmlu dan iridu ikollhom dokument tal-vot tagħhom. Għaldaqstant minn għadu ma ġabrux inħeġġiġhom sabiex din l-aħħar ġimgħa ikunu jistgħu jiġbru d-dokument tal-vot sal-ħamis.